Wara sena ħidma illum waslet il-festa. X'innovazzjonijiet x'se varaw ġdid għal din il-festa? Dis-sena aħna kull sena nżanznu ħafna affarijiet ġodda, ġifieri hemm affarijiet li huma dak li huwa armar u jintrama fuq barra ovvjament. Però jsiru ħafna affarijiet oħra ġol knisja u ġol gazin illi ma nżanznuhomx illum ovvjament għax illum dak li jidher biss. Illum bħala dekorazzjonijiet tal-festa bħala armar ħajżanznu. Aħna ħanaraw eżemplari wieħed li huwa bandalora, però dan jforma parti minn set ta' 12. Bandalori ġodda għal misraħi rebħa, is-sena l-oħra żanżnu l-bandalori l-kbar tal-pjazza. Dis-sena ħajżanżnu l-bandalori ta' trufej li huma tal-istess disin ta' Manuel Farrugia huma disin jisbeħ ħafna, illum ħanaraw waħda, però daw jiffurmaw parti minn 12. Hemm set ieħor bandalori oħrajn, bandalori kbar daw, daqsxejn kbar mhux ħażin, li huma l fuq is-sur. Ħanaraw waħda nerġgħu, però huma jiffurmaw parti minn set ta' 12, ovvjament, jew 15 għandhom nafx kemm hemm fuq is-sur. Barra minn hekk għandna żanżanna l-arblu l-ġdid tal-gazin aħna li qiegħed imtella diġà, arblu kompletament ġdid, u ovvjament ħanżanżlu bandiera l fuq.